Hekk kif il-ġranet li ġejjin Għawdex se jara kemm il-festi ta' San Pietru u San Pawl kif ukoll il-vaganzi ta' Santa Marija, il-Gżira Awċija qed tistenna influss kbir ta' turisti kemm lokali kif ukoll internazzjonali. U jekk it-tħassib f'nuqqas ta' riżorsi umani fih dan il-korp qed jinħass Malta, daqshekk ukoll il-Pulizija f'Għawdex tinsab kemm xejn perplessa dwar kif se tkun qed tlaħħaq ma' dan l-influss. Kelliema għall-korp li tkellmu mal-ġurnal Il-Mument spjegaw li qed ibassru kemm se jkun diffiċli għalihom biex iwieġbu għad-domanda. B'nuqqas serju ta' riżorsi umani huma staqsew kif jista' jkun li jagħmlu xogħolhom mifrux ma' Għawdex kollu, b'mod partikolari f'dan iż-żmien tas-sena. Is-sorsi li tkellmu ma' Il-Mument saħqu li s-sitwazzjoni tal-Pulizija f'Għawdex hija waħda tal-mistħija li ħafna wediet imwettqa mill-Ministeru ta' Byron Camilleri għadhom ma issarfu f'ebda frott meħtieġ wis anqas kundizzjonijiet aħjar. Huma fissru li l-problema ta' nuqqas ta' sigurtà f'Għawdex ġie wkoll mill-fatt li l-popolazzjoni ta' Għawdex inbidlet imma l-mod kif inħarsu lejn is-sigurtà u lejn is-sitwazzjoni tal-korp ma inbidlitx. Ġie spjegat li fost l-oħrajn f'Malsarforn u x-Xlendi żoni turistiċi rinomati fil-Gżira jkollhom biss uffiċjal jew tnejn biss. Ġie appellat ukoll għal preżenza aktar qawwija ta' pulizija fil-Port tal-Imġar li fl-aħħar snin kien hemm żieda kbira fl-ammont ta' stabilimenti tad divertiment. Dan id-diskors japplika wkoll għal Kemuna li solitament fis-sajf jkollha qassa miftuħa 24 sija kuljum. Iżda din is-sena allegatament din l-qassa qed tagħlaq kmieni mal-lejl u tiftaħ tard filgħodu. Għaldaqstant it-kaxkir tas-saqajn min-naħa tal-Ministru Byron Camilleri f'dan ir-rigward qed ipoġġi mhux biss l-uffiċjali tal-Pulizija f'riskju iżda anke s-sigurtà taċ-ċittadini Maltin u Għawċin.